Dak iż-żmien il-Lut kellhom festa u Ġesu tela Ġerusalemm. F'Ġerusalemm ma' ġenb il-menqa tal-bieb tan-naċ hemm bini b'5 loġoġ li bil-ludi jgħidulu Bezzata. F'dawn il-loġoġ kienet toqgħod kotra ta' morda, omja, sopob u mifluġin. U kien hemm raġel li kien ilu 38 sena marit. Ġesu raħ qiegħed hemm u meta sar jaf li kien ilu marit dak iż-żmien kollu qallu: Trid tfieq? Sinjur, wieġbu l-marit, m'għandix min jitfani fil-menqa x'in jitqanqal l-ilma, għax waqt li nkun sejjer jien ħadd ieħor jinżel qabli. Qallu Ġesu: Qum, aqbad frixek u imxi. Minnu fih dak ir-raġel fieq, qabad frixu u beda miexi. Għalhekk il-Lut qalu lil dak li kien fieq: Issibt illum u ma jiswix iġġorr frixek. Iżda hu weġibhom: Dak li fejjaqni qalli aqbad frixek u imxi. Huma staqsewh: Minu dan il-bniedem li qallek aqbad u imxi? Iżda l-imfejjaq ma kienx jaf min kien, għax Ġesu laħaq warrab billi hemmhekk kien hemm ħafna nies. Wara mbagħad Ġesu sabu fit-tempju qallu: Ara, issa fiqt, qis li ma titnibx iżjed biex ma jiġrilek xi ħaġa għar. Ir-raġel telaq u mar għand il-Lut jagħtihom l-aħbar li kien Ġesu li fejqu. Għalhekk il-Lut ħraxu għal Ġesu għax f'jum is-sibt kien jagħmel ħwejjeġ bħal dawn. Il-kelma tal-mulej tifħir lilek Kristu. Hemm xi ħaġa li żommok lura mill-qawwa tal-mulej li tfejjaq u mill-grazzja tiegħu li tibdlek. Fil-għadira ta' Bezzata naraw li l-individwu ma setax jgħin lilu nnifsu, ġie mejjun minn Alla nnifsu li intervjena bil-ħnina u l-qawwa tiegħu. F'din l-okkażjoni Ġesu jitfa' l-attenzjoni tiegħu fuq l-individwu li ma setax ifieq, bla għajnuna u bla tama għal 40 sena. U iqajjem fih it-tama meta jpoġġilu l-mistoqsija: Trid tfieq? Imbagħad jordnalu biex iqum u jimxi. Alla ma jisfurzanniex idejna kontra r-rieda tagħna. L-ewwel pass essenzjali biex wieħed jikber u jfieq hi x-xewqa għall-bidla. Jekk aħna kuntenti li nibqgħu fejn aħna, l-ebda bidla għal ġid mhux se sseħħ. Il-mulej jimmanifesta l-qawwa u l-grazzja tiegħu lis-salva lejn dawk li jixtiequ it-trasformazzjoni tal-ħajja fi Kristu. Il-mulej javviċina lil kull wieħed u l-kull waħda minna bl-istess mistoqsija: Trid tassew tinbidel u tara bidla għall-aħjar f'ħajtek? Trid tkun meħlus mill-qawwa tad-dnub u tiġi ittrasformat fil-qdusija tiegħi? U inti x'kont wieġeb? Mulej, poġġi f'qalbi xewqa taħraq li nkun mibdul u trasformat fil-qdusija tiegħek. Ħelwa Marija, għallimni biex bħalek jiena ninfetaħ b'mod komplet għal ħidma tal-Ispiritu Santu f'ħajti
u ma nħalli xejn li jsomni lura milli nirċievi il-fejqan f'ruħi li dejjem neħtieġ. Amen.